L-Organizzazzjoni Internazzjonali Index on Censorship ħabret kampanja biex tqajjem għarfien dwar tipi differenti ta' teddit li jaffaċċjaw il-ġurnalisti f'xogħolhom. Il-kampanja tħabbret minn Index on Censorship fl-okkażjoni tal-anniversarju ta' 6 xahar minn meta nqatlet brutalment il-ġurnalista Maltija Daphne Caruana Galizia. Index on Censorship qalet illi madwar id-dinja negozji multimiljonarji u politiċi għandhom ħabta jeddu lil ġurnalisti biex isiktuhom billi jedduhom bi proċeduri legali li jiswew miljuni ta' euro. Proċedura magħrufa bħala SLAPP, iffaċċjati bit-teddida ta' proċeduri li ma jispiċċaw qatt u bi spejjeż għolin ħafna il-ġurnalisti jispiċċaw ikollhom jisktu. Imma dwar dan il-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani qal illi din il-ġimgħa il-Parlament Ewropew mistenni adotta reżoluzzjoni biex permezz tagħha jsejjaħ lill-Kummissjoni Ewropea tikkunsidra miżuri kontra l-SLAPP. Tajani kien qed jitkellem ukoll feluq is-6 xahar mill-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Antonio Tajani temm jgħid li l-Parlament Ewropew mhux beħsibu jistrieħ qabel issir ġustizzja ma' Caruana Galizia.